B'appoġġ finanzjarju mill-Ministeru għall-Inklużjoni bdew jixxandru l-programmi ta' Peppa Pig bil-Malti li hu programm maħsub għat-tfal bejn l-etajiet ta' sena u 7 snin, b'mod speċjali għal benefiċċju ta' tfal neqsin mis-smieħ. Kull episodju qed jiġi adattat b'interpretazzjoni ta' sinjali u b'sottotitoli. Dan il-programm jinkludi total ta' 52 episodju li qed jixxandru fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-produzzjoni għandha l-għan li tippromovi id-divertiment u l-edukazzjoni fost it-tfal u li żżid il-kuxjenza dwar l-importanza tal-inklużjoni fil-mezzi tax-xandir. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna fisser kif huwa dejjem ta' pjaċira l-Aġenzija li tikkollabora ma' entitajiet differenti biex proġetti ta' din in-natura jieħdu l-ħajja. U f'dan il-każ qed naraw li l-programm ta' tfal Peppa Pig ikun aċċessibbli anki b'kollaborazzjoni permezz tal-Sign Language Interpreter min-naħa tagħna. Il-produttur eżekuttiv Christian Gravina spjega kif Peppa Pig bil-Malti l-ewwel produzzjoni li se tinkorpora t-3 lingwi uffiċjali ta' Malta. Għandek il-lingwa bil-Malti li hija Peppa Pig u l-karattri tagħha, għandek il-lingwa tal-Ingliż li qed naraw is-sottotitoli u kif ukoll il-lingwa tas-sinjali li hija wkoll it-tielet lingwa uffiċjali li għandna Malta. Il-produttur eżekuttiv Ben Kamil qal li l-lan tal-programm u li jinkludi lil kulħadd. Bis-saħħa tas-subtitles li intom taraw hawnhekk mhux dawk in-nies li forsi mhux qed jisimgħu, ovvjament tista' timmaġina dik ħatejn il dik il-grupp ta' nies ukoll qed nitalmu wkoll li qed inwasslu dan il-messaġġ lil nies li pereżempju għandhom l-ADHD li bis-saħħa tas-subtitles li taraw hemmhekk jistgħu jikkonċentraw iktar u għaldaqstant ikun nistgħu nwasslu dal-messaġġ tagħna l-għan tagħna lil Malti verament jilħaq l-żgħażagħ u t-tfal kollha. Sejħed din il-produzzjoni bħala pass ieħor fid-direzzjoni it-tajba biex tissaħħaħ l-inklużjoni u l-aċċessibilità għat-tfal kollha tal-pajjiż.